Żmien l-Avvent. Żmien li hu importanti li tajjeb ngħixuh fil-milja tiegħu. Għax hu żmien ta' tħejjija u stennija. Tħejjija u stennija għal ġranet eżies tal-milied. Sfortunatament, bil-ġiri u il-ġen tal-ħajja ta' kuljum li qed ngħixu, dan iż-żmien ta' tħejjija u stennija donnu m'għandniex paċenzja ngħixuh. Għax il-bniedem modern ma jafx u ma jridx jistenna. Tares biss lejn it-toroq tagħna biex malajr tinduna li ilna li qarmajna u żejjinna għall-milied. Kemm fil-ħwienet, kemm fit-toroq u r-roundabouts, sa anka fid-djar tagħna wkoll. U nispiċċaw li meta jaslu il-jiem eżis tal-milied, inkunu diġà xbajna u ddejjaqna. Jekk mhux forsi anke nibdew inżarmaw it-tiżjien minn qabel. U nibdew naħsbu ser nagħmlu għas-sena il-ġdida qabel din laqqas spiċċat. Iġri, ħaffef, għaġġel għax kollox ser jaħrab u jtir. Din hija il-ħasra kbira tad-dinja moderna. Li ma tafx tgħix kollox fi żmienu u f'waqtu. Il-kliem li nsibu fil-ktieb ta' Kohelet fl-Antik Testament sar jott għall-bniedem tal-lum aktar minn qatt qabel. Kollox għandu żmienu u kull ħaġa għandha waqta taħt is-sema. L-avvent iż-żmien li tiskot, iż-żmien li issewwi, iż-żmien ta' stennija. Stennija ħerqana u qaċċana għall-miġja ta' din it-tarbija. U żmien sabiħ fejn jekk ngħixuh fis-sens kollu tiegħu nistgħu nerġgħu niskopru is-sbuħija li tistenna fis-skiet fil-kenn ta' qalbek. U hemm tarbel u tarrex xi ftit x'qed jiġri fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. U jekk tgħix kollox f'ħinu u f'waqtu, meta jasal il-milied tkun tista' titkellem, titħaq u tifraħ. Għax kif qrajna fil-ktieb ta' Kohelet, kollox għandu żmienu u kull ħaġa għandha waqta. Nawguralek żmien l-avvent b'inqas ġiri u ġenn u biktar paċi, slim tal-qalb u iva, ħerqa u ħeġġa li kull stennija iġġib magħha. L-avvent it-tajjeb.